10 snin ilu Life Network Foundation bidiet il-ħidma tagħha bħala grupp li qajjem kuxjenza dwar l-importanza tal-ħajja u li jiġu salvati trabi fil-ġuf. Minn dakinhar sal-lum din il-fondazzjoni komplet tikber u tajn iktar ommijiet li jkunu tqal u jkollhom diffikultajiet biex ikomplu tqala tagħhom. Bdejna minn telefonati, nisa tqal li jkollhom xi problemi fi kriżi ta' tqala jew inkella unplanned pregnancies. Illum għandna maternity home il-Mosta li Alla jbierek dejjem mimlija. It-turnover huwa sabiħ ħafna. Sal-aħħar tas-sena l-oħra konna parti li issalvaw iktar minn 120 tarbija, anke s-servizz tagħna tal-edukazzjoni, jiġifieri llum qegħdin fi iktar minn 18-il skola fejn daw jitalmu l-Human Dignity Curriculum, suġġett li jgħaqqad suġġett sabiħ li jinkludi l-valur tal-ħajja mill-konċepiment sal-mewt. Imbagħad ovvjament fl-advocacy li dejjem tkellimna meta kien hemm xi liġi tmiss mal-ħajja. Dr. Miriam Xiberras komplet tajt li meta mara tqila ikollha djanjosi li jkun se jkollha tarbija b'diżabilità, ħafna drabi tħossha waħedha, konfuża u ma tkunx taf se taqbad tagħmel. Iżda enfasizzat li Life Network Foundation qiegħda hemm biex takkumpanja u għalhekk li f'dawn l-aħħar 10 snin komplet tkabbar is-servizzi tagħha għax sa ftit żmien ilu dar tan-nieqa Tom fil-Mosta kienet iżżomm l-ommijiet sakemm it-trabi għal sena. U t-tfajliet bdew juruna li sena mhux biżżejjed. Inti titqis illum anke koppja meta jkollhom tarbija iridu lajnum naħseb wara tifla tfajla mara waħida li għandha responsabilità kuraġġuża li għażlet il-ħajja tat-tarbija tagħha, imbagħad meta tispiċċa s-sena il-kirjiet għoljin sakemm issib taħdem u daw l-affarijiet l-oħra. Is-servizz ta' aftercare jagħti 3 snin oħra wara dik is-sena fejn daw jgħixu f'units mat-tarbija tagħhom, ikollhom ċans jistudjaw, ikollhom ċans jaħdmu biex hekk anke jiffurmaw relazzjonijiet ħielsa mhux għax bil-fors għax m'għandhomx fejn joqogħdu. Il-kap eżekuttiv ta' Life Network Foundation Miriam Xiberras appellat lin-nisa li jkunu għaddejjin minn problemi forsi ta' tqala li ma xtaqux jew saru jafu li se jkollhom tarbija b'diżabilità biex jekk qed iħossu li għandhom bżonn l-għajnuna iċemplu fuq il-helpline ta' Life Network Foundation. Fakret ukoll fiċ-charity shop Eat Feet f'Santa Venera li qalet ikollha ħwejjeġ għat-tfal żgħar sa 3 snin.